Il-Karnival irritorna fit-toroq tal-Belt Valletta. Tmiem il-ġimgħa impenjattiv għad-dilettanti tal-Karnival li wara żmien diffiċli minħabba l-pandemija issa setgħu jerġgħu jesponu t-talenti tagħhom u flimkien jiċċelebraw il-Karnival. Karnival mhux tas-soltu kif qed isir f'Mejju minflok fil-ġranet tas-soltu kif dan ma kienx possibbli minħabba l-coronavirus. Matul tmiem il-ġimgħa, it-toroq tal-Belt ser jibqgħu mimlija kuluri, briju u spettaklu għal persuni ta' kull età. L-ewwel jum ta' ċelebrazzjonijiet jiġifieri dak tal-ġimgħa laħaq il-qofol tiegħu fi Pjazza San George fejn ingħata bidu għal kompetizzjonijiet ta' sfin li fih qed jipparteċipaw numru sabiħ ta' gruppi ta' sfin minn madwar pajjiżna. Iċ-ċelebrazzjonijiet tar-ritorn tal-Karnival ikomplu matul tmiem il-ġimgħa kollha fejn il-pubbliku jista' jassisti għal din l-atmosfera mill-isbaħ minn Pjazza Tritoni sa Pjazza San George u fi Triq ir-Repubblika.